Rapport maħruġ mill-World Economic Forum iddikjara li żewġ fatturi li mhux qed jgħinu biex Malta tkun kompetittiva huma l-favoritiżmu u nuqqas ta' trasparenza fid-deċiżjonijiet tal-Gvern. Ma dawn hemm ukoll il-burokrazija u l-ineffiċjenza tal-Gvern. F'kummenti ma' One News il-konsulent maniġerjali Silvio De Bono għal ir-rapport għandu jservi biex jiftaħ għajnejn il-pajjiż favur politika iktar relevanti. Naħseb dan ir-rapport jagħti stampa reali tal-pajjiż u naħseb li għandu jkun ta' eye-opener sabiex wieħed ikun jista' jfassal politika aktar relevanti sabiex inkattru verament ix-xogħol billi inkattru l-investiment f'pajjiżna. Skont ir-rapport tal-World Economic Forum, il-korruzzjoni, fattur li jfixkel investitur milli jagħmel negozju f'Malta, telet għal 5.3%. Il-konsulent maniġerjali Silvio De Bono jgħid li dan l-indiċi huwa ta' tħassib. Meta wieħed jara indiċi bħal da illi bla dubju ta' xejn għandu ċertu relevanza huwa rispettat ħafna u jkejjel mhux biss pajjiżi fl-Ewropa ma jkejjel 144 pajjiż, meta wieħed ħares lejn indiċi bħal da b'mod partikolari dak tal-korruzzjoni wieħed għandu għalfejn jitħasseb u jagħmel domandi illi jekk din il-korruzzjoni hix qiegħda riżultat ta' nuqqas ta' governanza. Nuqqas ta' governanza f'dawk li huma prassi u prattiċi minnaħa tal-gvern, minnaħa tal-awtoritajiet biex inkun iżjed preċiż dwar kif isir in-negozju f'Malta. Ir-rapport jelenka oqsma oħra fejn pajjiżna mhux sejjer tajjeb, fosthom ir-rati tat-taxxi, l-inflazzjoni u nuqqas ta' infrastruttura tajba. Meta wieħed jara il-burden tal-regolazzazzjoni tal-gvern sabiex wieħed jinvesti, Malta tirrenkja il-104 minn 144 pajjiż, jiġifieri ma tantx hija xi ħaġa b'mod tajba. L-istat tat-toroq pereżempju, 105 mill-144 pajjiż. Għandek xi ħaġa wkoll li hija ferm inkwetanti għall-investitur barrani, l-att ta' nisa li qegħdin fis-suq tax-xogħol, jiġifieri meta tqabbilhom mal-irġiel, Malta qiegħda l-123 pajjiż minn 144 pajjiż.